Is-saħħa mentali f'pajjiżna jeħtieġ li tingħata aktar priorità għaliex il-poplu Malti u Awċi jixraqlu l-aħjar servizz possibbli. Dak kien il-messaġġ li twassal mix-Shadow Ministers Ian Vassallo u Graziella Gallia flimkien ma' Norma Camilleri fil-jum dinji dedikata s-saħħa mentali. Ix-Shadow Minister għas-saħħa mentali Ian Vassallo appella lill-Gvern sabiex jieħu azzjoni immedjata u jinvesti f'dan is-settur. Hawnhekk huwa fakkar li l-isptar il-ġdid tas-saħħa mentali baqa ma sarx minkejja li ilu imwiet. Dan apparti li fil-Parlament il-Ministru Ġotjena Bela ikkonferma li fl-aħħar ġimgħat numru ta' mediċini inkluż dawk li jintużaw għas-saħħa mentali kienu out of stock. Ian Vassallo saħaq li l-Gvern jeħtieġ li jinvesti f'mediċini ġodda kif ukoll jindirizza l-problema ta' riżorsa umana fl-istar. Il-Partit Nazzjonalista jkompli jenfasizza il-bżonn li jinbena ċentru tas-saħħa mentali għaliex minn hawnhekk ikollna nies li jistgħu jingħataw il-kura akuta u dik anke fit-tul fil-bżonnijiet li jkollhom. Iridu naraw li wkoll il-kura tas-saħħa tiġi meqjusa fuq livell mal-saħħa l-oħrajn. Il-kura fis-saħħa mentali m'għandix tkun differenti minn dik jekk inti għandek bżonn xi ħaġa f'qalbek jew xi ħaġa fid-dijabete, għandu jkun livell l-istess u din hija importanza kbira. Min-naħa tagħha Shadow Minister Graziella Gallia aċċennat fuq il-bżonn li s-servizzi tas-saħħa mentali ikunu aktar aċċessibbli dan fil-waqt li s-saħħa mentali għandha tingħata importanza daqs is-saħħa fiżika. Graziella Gallia saħqet fuq il-bżonn li jkun hawn aktar għarfien bil-għan li tiġi eliminata l-istigma brabta ma' dan is-suġġett. Jispjegat li f'pajjiżna hawn diversi għaqdiet volontarji li joffru s-servizzi tagħhom u li dawn għandhom jingħataw il-finanzi meħtieġa. Ejjew nirrikonoxxu li pajjiżna jiddependi mill-għaqdiet volontarji. Fis-settur tas-saħħa, inkluż fis-settur tas-saħħa mentali, għandna diversi għaqdiet volontarji li kontinwament joffru support, joffru kull tip ta' għajnuna lill-persuna li għaddejja minn din l-isfida kif ukoll lill-familjari tagħhom. U allura il-Gvern irid jirrikonoxxi iktar l-importanza tal-għaqdiet volontarji, itihom is-support kollu meħtieġ, itihom l-għajnuna finanzjarja kollha meħtieġa sabiex verament ikomplu ikattru il-ġid ġewwa pajjiżna. Min-naħa tagħha Norma Camilleri saħqet li hemm bżonn li jsiru kampanji tarfien fuq il-post tax-xogħol brabta mas-saħħa mentali. Dan għaliex hawn eluf ta' persuni li jbatu minn problemi ta' saħħa mentali fuq il-post tax-xogħol kaġun ta' diskriminazzjoni u inugwaljanza fost affarijiet oħra. Hemm azzjonijiet effettivi biex nipprevjenu ir-riski għas-saħħa mentali fuq il-xogħol, nipproteġu u nippromovu s-saħħa mentali fuq ix-xogħol u anke nappoġġjaw ħaddiema bħalma diġà semmew il-kollegi b'kundizzjonijiet tas-saħħa mentali. U ħafna drabi dawn jistgħu ikunu affarijiet sempliċi ħafna, m'hemmx għalfejn li naħsbu f'affarijiet kbar. Kemm qed isir għarfien fuq il-postijiet tax-xogħol rigward problemi ta' saħħa mentali kif ukoll xogħol għal prevenzjoni. Id-deputati tal-Partit Nazzjonalista saħħu fuq l-importanza li l-pazjent jiġi l-ewwel u qabel kollox għaliex il-poplu jixraqlu servizz ta' kwalità aħjar. Bil-Partit Nazzjonalista se jkompli bil-ħidma tiegħu bil-għan li s-saħħa mentali verament tingħata aktar priorità.